F'konferenza bl-isem ta' Youth in Housing li ġiet organizzata mill-Ministeru għall-Akkomodazzjoni Affordabbli u l-Kunsill Nazzjonali għaż-Żgħażagħ, ġew diskussi r-realtajiet taż-żgħażagħ marbuta mas-suq tal-proprjetà. Il-konferenza servit ukoll bħala spazju għaż-żgħażagħ biex isemmaw leħinhom. Dak li ħareġ mid-diskussjoni mistenni jservi bħala bażi għal deċiżjonijiet f'dan il-qasam min-naħa tal-Gvern. Is-Segretarju Parlamentari għaż-żgħażagħ Kita Zopparditanti qal li x-xewqa ta' kull żagħżugħ u żagħżugħa hija li jkunu aktar indipendenti u għalhekk din il-konferenza se toħloq is-sisien għad-deċiżjonijiet li se jieħu l-Gvern f'dan il-qasam. Qed niddiskutu s-suġġett tant importanti għaż-żgħażagħ tagħna li huwa l-akkomodazzjoni fejn propju l-politika li se nkunu nwettqu għas-snin li ġejjin se tkun anke bbażata fuq is-suġġerimenti u l-proposti taż-żgħażagħ tagħna. Intant il-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali u Affordabbli Rodrigue Galdes spjega kif għal dawn l-aħħar xhur il-Gvern kienet jistudja s-sitwazzjoni tas-suq tad-djar sabiex l-isfidi tax-xerrija jkunu jistgħu jiġu indirizzati. Huwa stqar li l-Gvern qiegħed jaħdem ukoll mal-banek lokali bilan li s-suq tad-djar ikun aktar ġust u nnota li konferenzi bħal dawn iservu wkoll biex il-pubbliku jaf ir-realtajiet u l-futur ta' min irid ikun sit ta' daru. Kull inizjattiva li jagħmel il-Gvern, speċjalment f'qasam bħal dan li huwa settur sensittiv li huwa l-housing, irid ikun ibbażat fuq ir-riċerka u anke t-tarif. Aħna llum tajna t-tarif f'din il-konferenza, tajna wkoll l-informazzjoni li għandu l-Gvern biex finalment issa naslu għad-deċiżjonijiet li rridu jittieħdu. Il-kap eżekuttiv tal-Awtorità tad-Djar Leonid McKay fakkar ukoll li l-isfidi ta' dawk li jridu jsiru s-sidin ta' darhom għall-ewwel darba diġà bdew jiġu indirizzati. Qed nisimgħu x'inhuma dak li jixtiequ iż-żgħażagħ, però huwa ta' sodisfazzjon għalija f'isem l-Awtorità tad-Djar ngħid li mhux biss qed nisimgħu diġà bdejna nwieġbu għal l-bżonnijiet ta' żgħażagħ f'Malta fosthom skemi differenti mhux biss fil-qasam tal-proprjetà iżda wkoll anke fis-suq tal-kera.